Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'Novembru li għadda Malta kellha l-inqas rat ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha fiż-żona Ewro dan ħareġ minn ċifri ġodda tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat jirriżulta li r-rata ta' Malta f'dan ix-xahar kienet ta' 2.5%. Dan fil-waqt li wara pajjiżna bl-inqas rat ta' qatt fiż-żona Ewro kien hemm il-Ġermanja u l-Olanda. Minn dawn iċ-ċifri tal-Eurostat joħroġ ukoll li r-rata ta' pajjiżna ifferm inqas mir-rata medja ta' qatt fil-pajjiżi fiż-żona Ewro fejn ifferm aktar mid-doppju bid-differenza ta' kważi 4%. Ħareġ ukoll il-pajjiżi bl-akbar rata ta' qatt f'dan ix-xahar imsemmi kienu Spanja, il-Greċja, l-Iżvezja, il-Finlandja u l-Italja. ċifri separati tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li ħarġu tnejn u raw li r-rata ta' qatt f'pajjiżna baqgħet konsistenti u l-aktar baxxa fl-istorja. Fil-fatt, ir-rata qatt f'pajjiżna baqgħet dik ta' 2.5% anke meta mqabbla ma' xahar qabel iġifieri Ottubru tal-2023 skont iċ-ċifri tal-NSO ħareġ li meta mqabbel ma' Novembru tal-2022 kien hemm kważi nofs perċentwal inqas hekk kif dan ix-xahar imsemmi ir-rata qatt kienet ta' 2.9%. Jirriżulta li l-qatt fost l-irġiel kien ta' 2.3% waqt li rata n-nisa kienet ta' 2.7%. Din ir-rata baxxa ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna ġiet irreġistrata f'perjodu fejn għaddejjin sfidi internazzjonali bla preċedent kawża l-gwerra fl-Ukrajna u anke xahar wara li bdiet il-gwerra fil-Lvant Nofsani. Skont l-aħħar tbassir ekonomiku għal ħarifa tal-Kummissjoni Ewropea ħareġ li minn barra li se jkollna l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea fl-2023 u fis-sentejn ta' wara Malta se jkollha l-inqas rata qatt minn fost l-istati membri kollha waqt li din se tibqa' waħda konsistenti.